Armar, nar u briju. U ma dawn l-ingredjenti kollha li fit-tmiem din il-ġimgħa se jkunu qed jispikkaw fil-pjazza prinċipali ta' Żewġ fl-okkażjoni tal-festa ta' San Filep. Dan il-post li għandu storja kbira mal-arti piroteknika se jkun qed jipprovdi spettaklu mill-aqwa lil dawk kollha li jżuruh anke għal fatt li se jkunu qed jitellaw opri ta' nar innovattivi. Fil-fatt fl-ispettaklu dak imsemmi bħala Pyro-Mekkanika hemm numru ta' ardieden li se jinxtelu bi programm wireless apposta. Kif jispjega tant tajjeb Kitku Tajjar li ilu jaħdem qatih fuq dan il-proġett teknoloġiku, l-ispettaklu huwa wieħed li ħadd m'għandu jitlef. Naħarqu s-sistemi ħafna mis-sistemi tagħna huma bil-computer u fejn bażikament għandek l-issue ta' safety pereżempju tan-nies, l-aspett safety huwa importanti ħafna dejjem kienet tal-każin, u anke l-arti sinkronizzata biex nsejħulek fejn dak li jkun qed jisma' diska, tajb anke jekk ma jifhimx qed jisma' diska u mal-beats tad-diska bażikament qed jara patterns differenti, tajjeb qed jara arti differenti. Tajjeb u anke hu ovvjament qed jieħu gost. Intant żorna wkoll għal minn fejn jittella n-nar tal-ajru, preżentat minn San Filip's Fireworks Factory. Hemmhekk stajna naraw il fuq minn 4000 wire sabiex jinħaraq l-ispettaklu tas-Sibt magħruf bħala Pyro-Rhapsody. Ma stajniex ma ninnutawx ukoll kif dan ix-xogħol jinvolvi preċiżjoni sħiħa sabiex l-ispettaklu kull urid jitla mal-mużika sinkronizzata. Bla dubju rajna wkoll il-qalb li ma bħala texieren ta' nies li b'mod volontarju jagħtu minn ħinhom biex joffru pjaċir lil ħaddieħor. Naħdmu għalija sena sħiħa x'fija ħafna xogħol kull fjus għandek titġor kanna tittamel qasma ġaħuġa vollieri u fih ħafna xogħol għax fija 4000 fjus mhux ċajta hija. U oħra li għaw ix-xogħol kellu jsir bil-volontarjut. Anzi mhux bil-volontarjut biss tal-li noħorġu l-flus aħna wkoll, mhux tal-li ma netħarsu, tal-li nħarsu għal biex naħdmu.